Fl-omelija tiegħu llum fil-Knisja tal-Qalb Imqazza ta' Ġesu f'Santa Venera li tinsab fil-binja ta' St. Michael Hospice, l-Arċisqof sejjaħ għall-kompassjoni, id-dinjità u l-għajnuna lil dawk il-persuni li qed jaffaċċjaw mart terminali. Waqt li jara fil-biżat u l-vulnerabilità li persuna tħoss meta tkun qrib il-mewt, għalli dawn il-momenti għandhom jintlaqgħu b'empatija u preżenza u mhux bitmiem intenzjonat. L-Arċisqof qal li waqt li qed tissejjaħ eutanazja volontarja assistita, madankollu qal li fir-realtà qed toqtol lilek innifsek. Għalli l-eutanazja qatt ma tista' tkun qatt ta' kompassjoni iżda waħda mis-soluzzjonijiet faċli li toffri d-dinja. Żied li l-proċess tal-mewt qatt mhu esperjenza pjaċevoli u stieden lil kulħadd biex jilqa' f'qalbu l-paċi vera li jagħti Kristu li qal hi differenti minn ta' din id-dinja. L-Arċisqof Xikluna appella wkoll għar-rispett reċiproku saħaq li kull min qed iwassal il-kelma ċara ta' Ġesu m'għandux jiġi timbrat bħala estremist u bla qalb. Temmi sejjaħ l-impenn kollettiv lejn servizz aħjar ta' kura paljattiva u faħħar ħidmet ta' qdiet bħal Hospice Malta li qal qed joffru kura paljattiva li tgħin lil-morda jgħixu l-aħħar mumenti tagħhom dinjità, rispett u appoġġ fiżiku, psikoloġiku u spiritwali.